Fl-intervista li għamel mal-ġurnalista One News Samuel Lucas, il-kap nazzjonalista Bernard Gregg kien qabad jikdeb dwar il-prezzijiet tal-fuels li sab waqt li kien qed iterraq bil-karavan tiegħu fit-tit tal-ġimgħat ilu. Dan hekk kif kienet iwieġeb il-mistoqsijiet tal-ġurnalist intiżi biex minnhom jislet pajjiżi bi prezzijiet orħos tal-fuels minn pajjiżna. Iffaċċjat din il-mistoqsija l-kap nazzjonalista għatta l-isbaħ parti ta' 5 minuti jdur mal-lewża u jwieġeb fuq kollox barra l-mistoqsija. Tattika sinonima mal-kap nazzjonalista meta jkun maqbut ma jafx ħajwieġeb. Waqt li inti kwanta tiddur bil-karavan, barra minn xtutna per eżempju. Kif jitqablu l-prezzijiet tal-fuel ma ta' pajjiżna? ħanejlek sewa. Sewa, domanda vera intelligenti, però permettili. Ma titweġibli. Ħanwieġbek ukoll. Tinti konti qaftat il-petrol. Il-prezzijiet tal-fuel. Kif kienu jitqablu? Il-prezzijiet tal-fuel. Il-prezzijiet tal-fuel ġewwa l-pajjiżi l-oħrajn Ewropej illi jiena mort fihom kien hemm prezzijiet varji. Iżda meta pressat aktar biex isemmi pajjiżi bi prezzijiet tal-fuels orħos minn pajjiżna, Bernard Gregg flok jammetti s-sewa magħruf irrikorra għal gidba sfaċċata. Dan hekk kif sostna li sab lil Lussemburgu għandu prezz tal-fuels orħos minn Malta. Sibċi pajjiż irħas minn Malta? Jiena ħadd il-fuel. Sibċi pajjiż irħas minn Diversi Malta? postijiet, iva, Sibt? il-Lussemburgu. Madankollu skont statistika tal-Kummissjoni Ewropea pubblikata kull ġimgħa jirriżulta li l-prezz tad-diesel fil-Lussemburgu ilu aktar qoli minn dak f'Malta sa mill-21 ta' Ġunju tal-2021, mentri dak tal-petrol ilu aktar qoli minn dak f'pajjiżna mit-12 ta' Lulju 2021. Fil-mument li Bernard Gregg gideb mal-ġurnalista One News, il-prezz tal-petrol fil-Lussemburgu kien euro 64 ċenteżmu kull litru, filwaqt li d-diesel kien euro 62 ċenteżmu kull litru. Meta mqabblin ma' Malta l-prezzijiet tal-petrol u d-diesel kienu 30 ċenteżmu u 42 ċenteżmu ola rispettivament. Jirriżultaw wkoll li bejn it-tmiem ta' wissu l-bidu ta' Settembru il-prezz tad-diesel kien bejn euro 62 ċenteżmu kull litru, mentri dak tal-petrol kien euro 66 ċenteżmu l-litru. Ifisser li d-diesel kien xi 41 ċenteżmu aktar ola minn Malta, differenza ta' terz fil-prezz, mentri l-petrol kien jiswa xi 32 ċenteżmu jew 20% aktar minn dak ta' pajjiżna. Intant kemm ilu Prim Ministru Dr. Robert Abela d-diesel u l-petrol raħsu b'7 ċenteżmi l-litru f'Malta, mentri fil-Lussemburgu kien hemm żieda ta' 44 ċenteżmu fil-prezz tad-diesel u ta' 40 ċenteżmu fil-petrol.